Il-garanzija żgħażagħ diġà laħqet aktar minn 1800 żagħżugħ u żagħżugħa, iżda għal esponenti tal-Partit Nazzjonalista din l-inizjattiva ma kienx hawn ħtieġa tagħha. Kemm l-eks-Prim Ministru Lorenz Gonzi u kemm il-Kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil tkellmu kontra il-garanzija għaż-żgħażagħ. Lorenz Gonzi kien qal li din mhix meħtieġa għal Malta, dan għaliex skontu Gvern Nazzjonalista kien ħoloq aktar minn 20,000 impjieg. Sansitra Lorenz Gonzi qal li kien se jaqa' minn fuq is-siġġu meta sema' Joseph Muscat dak iż-żmien Kap tal-Oppożizzjoni jagħmel il-proposta. Bħal Lorenz Gonzi jaħsibha Simon Busuttil. Għalih il-garanzija żgħażagħ ta' Gvern Laburista hija l-istess bħal garanzija tal-washing machines. Busuttil kien kiteb dan fit-Times of Malta fl-2012 meta bħala delegat speċjali ta' Lorenz Gonzi kien ifassal il-politika ta' Gvern Nazzjonalista u jattakka l-proposti tal-Oppożizzjoni ta' dakinhar. Busuttil iżid jiddeskrivi din il-proposta bħala waħda li se titfa' f'inkwiet l-ekonomija ta' pajjiżna jew inkella gimmick. Dakinhar kien qal li wieħed jittama li hija gimmick. Iżda illum il-garanzija għaż-żgħażagħ qiegħda taħdem b'mijiet jidħlu fit-taħriġ, edukazzjoni u xogħol. Fuq One Breakfast il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo tkellem dwar kif l-attitudni ta' dan il-Gvern hija differenti minn ta' qablu. Namlu da xogħol diffiċli żgur li ma nidħkux, nidħku meta naraw żgħażagħ fl-età daqshekk żgħira mkisrin. Issa dawk jekk jaqtaw qalbhom minn issa, ħallejnihom jaqtaw qalbhom minn issa għax kien hemm min qal li ma kenniex bżonn dat tip ta' programmi u x'kien sema li għandna bżonn dal-programmi flok qal isma'. Flok noqogħdu ngħidu li kollu sejjer tajjeb, li qed nirnexxu, li qed nilħqu l-tfal kollha. Flok jgħidlek, messu qal isma' għamilna passi l-qudiem, imma kemm għad fadlilna x'nagħmlu, kemm hemm żgħażagħ li maħniex qed jirnexxielna nilħquhom, se nagħmlu biex dawk nilħquhom.